Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li Gvern Laburista qed jirrikatta n-nies. Fuq l-istazzjon tiegħu Delija qal dan b'reazzjoni għal pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Prim Ministru it-tnejn filgħaxija. Jekk aħna noqogħdu nitkellmu biss għax ħanaddu, isu l-Gvern qed jirrikattani. Il-pjan ta' 900 miljun euro nfaħħar mill-imsieħba soċjali kollha u l-ekonomisti li qarfu l-isforzi tal-Gvern biex jagħti l-akbar injezzjoni fl-ekonomija, Delija ma sablu xejn tajjeb. Li fil-mira negattiva tiegħu kien hemm anki l-miżura tal-voucher tal-100 euro li se jingħata lil Maltin u Lawċin kollha li għandhom 16-il sena jew aktar. Miżuri oħra li Delija naqas isemmi hemm l-għajnuna lin-negozji fosthom ir-rifużjoni ta' 50% fil-kontijiet tad-dawl u l-għajnuna fuq spejjeż operattivi tal-kirjiet. Delija kien negattiv tul intervista li fija ma semmix imqar ħaġa tajba fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li sejn lill-familji u għanqas jirreferi wkoll għall-akbar tnaqqis daqqa fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Minflok, oġbu biss iwaqqat ċajt dan il-pjan li se jibbenefikaw minnu tant Maltin u Lawċin. Għax il-Gvern qed jiftaħar 900 miljun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.